Fil-belt ta' Birgu kienet iċċelebrata l-festa ta' San Lawrenz. Fl-għodwa tal-jum tas-Sibt fil-parroċċa matriċi ta' San Lawrenz ġiet ikkonċelebrata l-qudiesa solenni immexxija mill-Isqof Awżiljarju u Vigarju Ġenerali Monsinjur Charles Scicluna flimkien mal-kapitlu tal-kolleġġata. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Mat-tieni tok tal-qampina beda l-paniġirku minn Patri Martin Xkembri fejn tkellem fuq is-sinifikat tal-martirju tal-Qaddis San Lawrenz u għamel referenza relikwa tad-dem li tinsab fil-parroċċa. San Lawrenz twieled fil-familja nobli minn Aragona fi Spanja. Jingħad li meta ommu Santa Paċenzja kienet qed tistenna t-twelid tiegħu kienet tara bħal dawl imdawwar magħha. Dan id-dawl misterjuż kien ġie interpretat bħala sinjal li t-tarbija ġorġuf tagħha kellu jxered id-dawl lil dawk kollha li kienu jgħixu fil-paganiżmu u għalhekk huwa magħruf bħala l-Qaddis li tad-dawl lill-Omja. Iċ-ċelebrazzjonijiet ta' din il-festa ilhom għaddejjin matul il-ġimgħa kollha. Fit-8 ta' Wissu l-istatwa ta' San Lawrenz poġġiet fuq il-quċċata tal-kolonna fi Triq il-Mina Kbira, tradizzjoni li ilha ssir minn qabel it-tieni gwerra dinjija. Intant għal-ħabta ta' tlieta sbieħ is-Sibt filgħodu, il-pulizija kienu informati li seħħ qatt vandalu fejn inħaraq trofew tal-festa. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili li kontrollaw in-nirien. Bil-każ kienet informata l-Maġistrat Claire Stavraċ Zammit li ordnat inkjesta u ħatret diversi esperti biex jassistu fl-investigazzjoni.